membri parlamentari, rispettabli sindaco e sur Aaron Ajus, signori consigliera, presidente membri tal comitato tal banda Victory, with reverendo arciprete Richard Farrugia, capitolo o clero tal parroccia, mistednin distinti, signori aun presenti. U lilkom il-koll illi qed isseguna permezz ta' Radio Bambina jew bl-Internet Vision, jiena Joe Ketkuti inselmilkom. Is-sena 2023 hija sena memorabbli għas-Soċjetà Filarmonika Victory għax qed tfakkar il-125 sena mit-twaqqif tagħha. Insibu li fis-seklu 19 fir-raħal tax-xara diġà kienet teżisti soċjetà bl-iskop illi tħarreċ iż-żgħażagħ fl-arti tal-mużika. Fis-sena tal-1896 nibtet l-idea fost grupp ta' ġuventur sabiex jorganizzaw ruħhom u jiffurmaw banda. Però għalkemm kien hemm il-ħeġġa ma setgħux jimxu l-qudiem minħabba illi ma setgħux isibu persuna biex jgħallem u jidderieġu l-banda. Sena wara dawn l-isforzi ġew ippremjati. U propju fil-25 ta' Ottubru tas-sena tal-1898 ġie approvat l-istatut u formalment imwafqa l-banda Victory fix-xara bl-isem ta' Vittoria. Bl-ewwel president ikun Dunal Wiċ Attart, segretarju Dun Samuel Formosa, kaxxier Dun Lawren Sultana u Sur Mast Eduardo Farina. Fis-sena tal-1900 it-mexxija tal-banda ddiet f'idejn Michelangelo Borg mir-Rabat Għawdex minħabba li Sur Mast Eduardo Farina kellu jirritorna lejn Malta bil-familja. Naraw li l-banda baqgħet attiva sas-sena tal-1903 fl-istess sena li ġiet l-istatwa tal-Madonna tar-Rosarju. Wara ħafna tentattivi fis-sena tal-1933 twaffqet l-aqda tal-Boy Scouts. Il-kumitat ta' din l-aqda ħaseb ukoll biex ikollu l-banda tiegħu. Infatti fuq inizjattiva tal-ħabriki president tagħha Francis Camilleri li ġie mħajjer minn Dr. Laferla u flimkien mal-membri tal-kumitat beda t-tagħlim tas-solfeġġ lill-madwar 30 għaljiet taħt id-direzzjoni tas-Sur Mast Mikel Farrugia. Nhar it-tlieta 15 ta' Wissu tas-sena tal-1939 waqt programm mużikali ġiet imżanżna l-uniformi ġdida u l-banda bdiet tissejjaħ bl-isem Victory. Fis-sena tal-1955 il-banda Victory tellet programm mużikali letterarju fl-okkażjoni ta' tberik ta' strumenti ġodda. F'dan il-programm il-kumitat tal-banda permezz tal-President Carmelo Refalo u s-segretarju Joseph Camilleri għamlu talba biex il-Knisja tagħna tiġi mogħtija bit-titlu ta' Basilika u l-istatwa ta' Marja Bambina tiġi nkurunata. Fis-sena tal-1960 irtira s-Sur Mast direttur tal-banda Victory Maestro Mikel Farrugia wara 26 sena jidderieġu l-banda u nħatar l-ewwel Sur Mast ċari Maestro Joseph Camilleri li serva bħala Sur Mast direttur tal-banda Victory sas-sena tal-1971 fejn warajk inħatar Maestro Nazzareno Refalo it-tieni Sur Mast ċari bħala Sur Mast direttur tal-banda Victory. Fis-sena tal-1977 irriżenja Sur Mast Nazzareno Refalo minn Sur Mast tal-banda Victory u fl-istess sena il-kumitat tal-banda Victory ħatar li Sur Mast Anton Bonnici bħala Sur Mast tal-banda. Wara 16 sena sħaħ fit-tmexxija tal-banda Victory is-Sur Mast Anton Bonnici rtira u kien it-3 ta' Settembru tas-sena tal-1993 illi waqt programm mużikali t-tmexxija tal-banda Victory għaddiet f'idejn Maestro Anton Bonnici għas-Sur Mast Maestro Joseph Galia mir-Rabat Malta. Ġrajja illi ser tibqa' mniżla bitri tad-deb fl-istorja glorjuża tal-banda Victory hija l-mawra illi l-banda tagħna kienet għamlet fil-Kanada u l-Istati Uniti tal-Amerika. Din żjara saret bis-saħħa tal-immigranti xarin illi joqogħdu l-Kanada. Żjara illi seħħet bejn it-19 ta' Settembru u 3 ta' Ottubru tas-sena tal-1994. Il-banda Victory hija l-ewwel banda Maltija Għawċija illi daqqet fl-Istati Uniti tal-Amerika. Fis-sena tal-1998 il-Kumitat tal-Banda Victory kien organizza sena ta' attivitajiet fl-okkażjoni tal-mid-sena mit-twaqqif tas-Soċjetà Filarmonika Victory
U għal din l-okkażjoni, il-Kumitat ħareġ sidi blinnu l-kbir ta' Marja Bambina. Mużika ta' Maestro Vincenzo Ciappara u kliem ta' Dun Ġiljan Refalo Rapa. Nhar is-Sibt 22 ta' Novembru tas-sena 2009 fl-okkażjoni tal-Festa tal-Patruna tal-Mużiċisti Santa Ceċilja, il-Banda Victory ġiet mistiedna mill-aqda gażin tal-Banda biex tagħmel marx tradizzjonali mat-toroq ewlenin tal-Belt Valletta. Din is-sena fost in-numru ta' attivitajiet, il-Kumitat tal-Banda ħaseb biex ifakkar il-memorja ta' żewġ sur-mastijiet xarin, Maestro Joseph Camilleri u Maestro Nazzareno Refalo, permezz ta' plakka li twaħlet ma' residenza fejn għexu. Matul is-snin il-Banda Victory komplet tonara kull servizz li jkollha fil-jiem tal-festi. Kemm fir-raħal tagħna, ix-xarin, kif ukoll fl-irħula għawċin. Għalhekk meta tħares lura lejn l-istorja tagħha, is-soċjetà fil-Armonika Victory żgur li tħossha gburija u soddisfatta bis-suċċessi li akkwistat mal-medda ta' żmien u għassem li jatat għada u tibqa' tagħti lir-raħal għażiż tax-xara. Ejjew mela xarin ninaqdu ħalli flimkien insaħħu l-Banda Victory wirt li b'devozzjoni kbira ġi mħolli lilna minn misrijietna. U hekk taħt id-del tal-mantħelu ta' Marja Bambina nittamaw li l-banda tagħna tibqa' miexja l qudiem għall-unur tar-raħal tagħna. Wara din l-introduzzjoni ftit twila imma important immens, ħanatu bidu għal dina l-Akkademja Mużikali fejn mhux biss qed infakru l-annu ta' twilit tal-banda tagħna, imma ħanaraw il-bidla fit-tmexxija tal-Banda Victory fejn is-Sur Mastrabti Joseph Galia illum ħajgħaddi l-bakketta l-Sur Mast il-ġdid Maestro Marvin Gregg. Is-Sur Mast Marvin Gregg m'għandu bżonn l-ebda introduzzjoni fil-qasam mużikali f'għawdex. Huwa kien beda jistudja l-mużika mal-Banda Leone fl-età ta' 6 snin taħt il-mibki Mikel Attar tmixxara stess. Fil-fatt huwa kompla l-istudju tiegħu fit-teorija taħt is-Sur Mast Lawrence Borg blajn huwa wkoll tagħhuh is-Sur Mast Dr. Joseph Gregg. Huwa kompla jistudja u jispeċjalizza fuq il-klarinet taħt is-Sur Mast Freddie Mizzi. Huwa kwista ċertifikati u diploma kemm fit-teorija u anke fil-klarinet. Is-Sur Mast Marvin Gregg ilu għallim tas-sezzjoni tal-qasba fi ħdan il-Banda Victory sa mis-sena tal-2015 u ilu jokkopa l-post ta' assistent Sur Mast mal-Banda Victory għal dawn l-aħħar 5 snin. U wkoll l-assistent Sur Mast ma' erba' banet oħra għawċin, li huma l-Banda San Gregor ta' Kerċem, il-Banda Vizitazzjoni tal-Arb, il-Banda Prekursur ta' Xewkija, kif ukoll il-Banda Itjat Josef tal-Qala. Għalhekk sinjuri, ħaniftħu dan il-programm tal-lejla b'messa għall-onore di San Giuseppe, miktuba mis-Sur Mast Direttur Maestro Joseph Galia, fejn se tkun taħt id-direzzjoni tiegħu stess għall-aħħar darba bħala Sur Mast Direttur tal-Banda Victory. Flimkien mal-Banda Victory se joħdu sem it-tenur Charles Vincenti, il-baritonu Ivan Vella, kif ukoll il-kor Voci Angeliche taħt id-direzzjoni ta' Grace Vella Refolo. Sinjuri għalikom il-Banda Victory taħt id-direzzjoni ta' Sur Mast Rabti Joseph Galia.
Sinjur jissa, wara 30 sena, Maestro Joseph Galia, si għaddi l-bakketta l-sur master ġdijt Marvin Gregg. Grazzi mill-qalb Maestro Joseph Galia għal dawn is-snin kollha tiddiriġi il-Banda Victory u minn qalbi nawguralek iktar suċċessi fil-ħidma mużikali tiegħek illi naf kemm il-mużika hija ferm u ferm għall-qalbek. Grazzi mill-qalb Maestro Joseph Galia. Sinjuri saħ ngħaddu sabiex nisimgħu l-ewwel żewġ siltiet mużikali. Dawn huma Jubile Fanfare ta' Ivo Kwenhoven, wara ħan nisimaw Panis Angelicus ta' Cesar Frank. Panis Angelicus bil-Latin Hops tal-Anġli hija l-istrofa ta' qabel tal-aħħar tal-innu Sacris Solemnis, miktuba minn San Tumas ta' Aquino għal-festa ta' Corpus Christi. Għal din silta se tieħu sehem is-sopran Marita Vella u l-kor Voċi Angeliche immexxi minn Grace Vella Refalo. Sinjuri, għalhekk nilqgħu l-sur master ġdid, Maestro Marvin Gregg, sabiex jiddiriġi dawn iż-żewġ siltiet mużikali. Maestro Marvin Gregg.
Għanisimma wissa zewċ siltit mużikali oħra. L-ewwel silta Spiritual Song ta' Alfred Bosendorfer fejn silta hija emozjonali u bbażata fuq innu antik ħafna illum huwa magħruf bħala Amazing Grace mad-dinja kollha. Wara ħan nisimgħu Ekkomi Hawn Jien ta' Marco Fresina, silta famuża ferm illi wkoll tindaq ħafna fil-knejjes lokali. Għal din għas-silta mużikali ser tkanta s-sopran Joel Said fl-imkien mal-kor Voci Angeliche, sinjuri l-banda Victory taħt id-direzzjoni ta' s-surmast Marvin Gregg.
ħnaddu biex nisimgħu żewġ siltiet mużikali oħra. May the Road Rise ta' Marcus Goss fejn sertuħ isem bħala solista mal-banda Victory il-violinista Katrin Mizzi. Wara ħa nisimgħu Adagietto ta' Jacob Dejan. Sinjuri għalikom il-banda Victory dejjem taħt id-direzzjoni ta' Sur Mast Marvin Gregg. Thank you.
Signori, sa ħan nisimgħu Ave Maria ta' Giulio Caccini, li hija biċċa xogħol mużikali, pontezza u maħbuba, li hija segwita u ammirata minn nies madwar id-dinja għal sekli sħaħ. Ave Maria hija magħrufa għal profondità emozjonali u spirituali tagħha. F'din is-silta se tkanta s-sopran Anna Soppardi, akkumpanjata mill-kor Voci Angeliche. Wara ħan nisimgħu Tedeum ta' Jean Baptiste Lully. Signori, ħallikom ħad tpeċċew b'dawn iż-żewġ siltiet mill-isbaħ mill-Banda Victory dejjem taħt id-direzzjoni tas-Sur Mast Marvin Grech.
Because it's a banda victory taħt id-direzzjoni ta' Sur Mast Marvin Gregg. Nisdina nissa l-sindku Aaron Agius sabiex jagħmel id-diskors tal-okkażjoni. Fully membru parlamentari, Aziz President tal-Banda Victory, Mons Arċipred, sħabi konsilliera, persuni distinti, bandisti, intom poplu tax-xara. Inġbarna hawn il-lejla biex niċċelebraw biċċa importanti mill-mozaik li jagħmel minn raħalna. Biċċa xogħol artistika mill-aqwa. Il-Banda fil-Armonika Victory, l-aqdem istituzzjoni mużikali f'raħalna. Mhux biss kienet pjuniera biex tgħolli isem dan ir-raħal tant Aziz għalina, imma fuq kollox biex tgħolli isem pajjiżna mal-kumplament tal-banet li jeżistu fil-Gżejjer tagħna. L-anniversarju tal-125 sena tal-istituzzjoni bħal din hija xhieda ta' kemm missirijiet naħadmu u batew bisħieħ biex setgħu jaraw li din l-opra titwielet, tikber, titkattar u titġedded. Illum meta nħarsu lejn il-futur bla ma rridu nħarsu lura lejn dak li ġara qabel u jimlina ħeġġa biex inkomplu dak li bdew ta' qabilna. Min jaf kemm noqgħod indaqqu, provi u kunċerti saru. Min jaf kemm numru tal-laqgħat seħħew biex jaraw il-banda tissaħħaħ. Min jaf kemm qlub ferħu, min jaf kemm qlub farġet. Illum hija 25 sena wara, ma nistgħux ma nħarsux lura u ma napprezzawx il-ħidma ta' tant persuni xarin li kellhom għall-qalbhom il-banda tagħna. Ma nistgħux ma niftakrux f'tant sur mastrijiet li mexxew il-banda tagħna, tant presidenti li okkupaw dan il-post mhux biss prestiġju imma b'servizz u qadi għall-ġid tal-banda. Niftakru f'tant membri, f'tant kumitati, f'diversi li mitwaqqif f'tant tawħin tagħhom biex iżommu l-organizzazzjoni li l-banda tagħna. Iżda fuq kollox lil tant u tant bandisti li kienu ir-ritmu tal-qalb li ħallew il-banda ħajja sal-lum. Ma nistgħux inħallu barra lil tant benefatturi ħajjin u mejtin li jemnu u stinkaw biex jaraw il-banda tagħna titgħallem, tikber u fuq kollox tkompli tagħmel unur mhux biss lilna imma wkoll ir-raħal tagħna. Huwa ta' żgħażagħ appunt li xi darba ma napprezzawx biżejjed lil tant sakrifiċċju li jsiru fil-moħbi bla ħafna daq ta' trombi. Aktar u aktar meta llum ħin il-bniedem sar tant limitat. L-isfidi llum huma kbar biex iżomm għaqda ħajja bħal din tal-banda tagħna. Dawn l-aħħar 125 sena għaddihom għandna u jimmotivawna biex naqdu dmirietna u nkomplu ninvestu f'kull mezz possibbli f'għaqdiet bħal dawn għax tassew u għadan il-frott b'dan już li jżomm futur b'soċjetà sana u b'saħħitha. Għandna nħossuna kburin b'dak li rnexxiela tikseb sal-lum il-Banda Victory. Iżda għandna wkoll nibqgħu attenti b'għajnejna miftuħa biex ngħinu u nissapportjaw fejn hemm bżonn dak li hu d-dmir ta' kull xari. Illum ukoll ma nistax inħalli barra bla ma nsellem il-Maestro Joseph Gallia li għal dawn l-aħħar 30 sena kien strument importanti fit-tmexxija mużikali ta' din il-banda. Għandna għalfejn inkunu grati lejn persuna bħal Sur Joe Gallia li b'umiltà u għaqal dejjem kien les biex jaqdi u jwettaq dan id-don mod ilu bla qatt ma stenna xejn lura. Joe, illum m'għandix kliem biżejjed ta' gratitudni biex ngħid impattulek tax-xogħol sfiq tiegħek biex ħallejt banda b'saħħitha iktar milli sibta. Din għalina u patrimonju li rridu nindokraw u nippreservaw. Nirringrazzjawk ta' kemm sagrifiċċju għamilt biex kont tiġi ta' kull ġimgħa taqsam il-fliegu xemx u xita b'nazzi u maltemp biex tagħti s-servizz tiegħek. Kemm għandna għalfejn napprezzaw anke bi ftit kelmtejn żgħar
lill-persuni bħal dawn li kważi jagħtu ħajjithom għal dak li jemnu u jaħdmu għalih. Joe, miegħek nirringrazzja l-familja tiegħek li wkoll għamlet ħafna sakrifiċċji biex il-banda tagħna tirnexxi u tkompli l-kultura mużikali f'raħalna u f'pajjiżna. Lil Joe wkoll nirringrazzjaw tas-servizz siewi li jagħti minn żmien għal żmien fil-Bażilika tagħna bħala Sur Mastru l-orkestra u l-kor. Il-ħajja tkompli u hekk ukoll tal-banda Victory. Wasal il-waqt, iż-żmien li l-maestro Joseph Gallia jirtira mill-karga tiegħu. Għalhekk nagħti merħba sabiħa lis-Sur Mastru l-ġdid, Maestro Marvin Gregg, li ser ikun qiegħed jieħud l-inkarigu importanti u tar-responsabilità mill-lum. F'isem il-Kunsill Lokali inwegħduk l-għajnuna u s-support kontinwu biex tkompli tkabbar u s-saħħaħ il-banda tagħna awguri mill-qalb. Fl-aħħar nett nagħmel appell qawwi biex bħala poplu xari inkomplu nimpenjaw ruħna ħalli nħajru aktar żgħażagħ tfal jingħaqdu mal-banda tagħna biex tkun tista' tibqa' tagħnina b'ħoss ferriħi il-marċi u l-innijiet. Ejja u l-lum nemnu aktar minn qatt qabel li fejn hemm il-għaqda hemm is-saħħa u dan jien nawguraħ f'isem il-poplu xari. Il-banda tagħna, grazzi. Grazzi kbira u jalla il-banda tagħna tibqa' mezz li tenna nitaxqu biżbuħija tal-mużika. Grazzi. Wara dak id-diskors mill-wisq rispettabbli sindku Adonna Juice, nixtieq nisliden sal-wisq Reverend dwar ċipriet Monsignor Richard Farrugia sabiex jagħmel il-messaġġ tal-okkażjoni. Ma nixtieqx intul ħafna ħlief li f'dan il-mument hekk kif qal anki s-sindku napprezzaw dir-realtà li għandna fil-komunità tagħna. Insellem hawnhekk hemm lis-Sur Mastru Gallia u anki nilqa lis-Sur Mastru Gregg u flimkien mal-President u mal-Kumitat u mal-bandisti kollha tal-banda Victory nixtieq li tassew nibqgħu mexxin il-qudiem. Inserta wkoll tajjeb mingħajr ma wieħed indaħal mal-ieħor li waqt il-bidla wkoll tas-Sur Mastru hemm il-bidla wkoll tal-Arċiprieti. Allura hekk dawn kollu xjuri, juri l-ewwel qed rikonoxxenza kbira lejn dak li ġiġa sar. U fl-istess ħin juri wkoll il-bidla turi wkoll futur. Allura hekk nawgura ħafna anki lill-banda Victory sabiex tibqa' twarrat u tisbieħ u tissaħħaħ hemm potenzjal u aktar kemm nafu ninvestu u nemmnu f'dal potenzjal naħseb jiena aktar kapaċi mbagħad ngħinu sabiex lill-banda tibqa' tferraħ lir-raħal lill-gżira u tagħti kontribut għal patrimonju artistiku, kulturali, mużikali tal-gżejjer tagħna. Jiena nisma' dill-armonija llejla u nagħlaq hawn dal-messaġġ ma nistax ma niftakarx f'ħoss ieħor li jinstema' f'postijiet oħra tad-dinja. Il-bombardamenti li qed iseħħu bħalissa speċjalment hux hekk ġewwa l-art imqazza. Ejjew għalhekk tassew hekk nibqgħu ngħinu għaliex għaqdiet bħal dawn u l-iżvilupp tal-kultura u tat-talent jgħinu sabiex nibqgħu nippromovu anke għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin kultura ta' paċi, kultura ta' għaqda, kultura fejn il-bniedem jesprimi mhux l-art tiegħu imma l-aħjar tiegħu. U l-mużika hija waħda mill-istrumenti li għalla tagħna biex permezz tagħha nibqgħu nibnu soċjetà aktar b'saħħitha. U jalla tassew hekk u nirringrazzja minn hawn lill-banda Victory li tgħinna nifirħu nistgħu niltaqgħu biex nisimgħu ftit mill-armonija li fl-aħħar mill-aħħar l-awtur tagħha huwa Alla l-imbierek. U dik li tgħinna wkoll sabiex nimxu flimkien u nifirħu flimkien hija dejjem l-om ħanina tagħna. Marija Bambina. Grazzi ħafna u auguri mill-qalb. Nixtieq issa nistieden lill-President ta' din is-soċjetà fil-Armonika Victory, is-Sur Andrew Sultana, sabiex ukoll jagħmel il-messaġġ tal-okkażjoni. Onorevoli membru parlamentari, Sur Sinktu, Arċipretu Kleru, Sur Mastrijiet, sħabi tal-Kumitat, Weżies Bandisti. Illum il-tqajna fil-Knisja Bażilika Santwarju ta' Marija Bambina sabiex il-banda tagħna ittella din l-Akkademja Vokali u Strumentali.
f'dik l-Akkademja, il-banda sejra tfakkar tliet avvenamenti. Din is-sena timmarka il-125 sena mitwaqqif tas-Soċjetà Victory. Kienet il-ġurnata tal-25 ta' Ottubru tal-1898, meta l-Arċipriet ta' dak iż-żmien il-kanonku Don Giuseppe Diacono ġietu l-idea li waqqaf banda. Għalhekk flimkien ma' xi saċerdoti oħra fosthom il-kanonku Samuel Farmosa u l-kanonku Lorenz Sultana u anke xi irġiel patriotti xarin fost diffikultajiet kbar waqfu l-ewwel banda fost l-irħula Awġin u bit-tluħ u l-inżul tagħha għadha wieqfa sal-lum. Illum qegħdin nieħdu din l-okkażjoni sabiex biex nibdew it-triq għall-possess tal-Arċipriet il-ġdid. Il-kanonku Riġard Nazzareno Farrugia li se jrisig nhar il-Ħadd 5 ta' Novembru. Il-banda sa tagħti is-sem tagħha wkoll. Avveniment storiku f'din l-Akkademja huwa l-bidla fid-direzzjoni mużikali tal-Banda Victory. Maestro Joseph Gallia din is-sena għala 30 sena surmas direttur tal-banda. U rina x-xewqa li jirtira minħabba l-età. Kienet is-sena 1993 meta surmas ħaq id-direzzjoni tal-banda f'idejh minant il-mitki iż-żaqat minsi is-surmas Anton Bonnici. Hawn nixtieq ngħid grazzi minn qalbi l-surmas Gallia. Bħalma kulħadd jaf, is-surmas Gallia huwa residenti Malta, għalhekk kien ikollu jaqsam il-fliegu sabiex jattendi għall-provi. Però Maestru Gallia qatt ma qata' qalbu. Kienu ftit dawk id-drabi li falla u dan kien meta l-vapur ma kienx jaħdem. 30 sena ilu Maestru Gallia ħalef li ser jaħdem u jistinka sabiex iġib il-banda l-qudiem għall-livell ta' banet oħra. Jiena buċċi minn qudiem ngħidilkom li dan l-iskop laħqu biżjed minn 100%. Ma ngħidx li matul dan iż-żmien kollox kien wartu żgħar, xi konflitti mal-kumitat u mal-bandisti kien hemm. Però wara laqat kollox ġie għan-normal. Jiena hawn f'ismi u f'isem il-kumitat, f'isem il-Kummissjoni Banda u f'isem il-bandisti nagħmel apologija. Mast, nawguralek mistrieħ għas-salut flimkien mal-familja, però li tolbok iż-żomm dejjem f'moħħok li aħna dejjem warajk. Fil-waqt li nsellem lis-surmast Marvin Grek u nixtieqlu kull suċċess u kull onur mal-banda tagħna. Maestro Grek huwa surmast żagħżugħ, enerġiku u fuq kollox mużiċist kbir. Maestro Grek fil-jum tal-ħatra tiegħek bħala surmast tal-Banda Victory f'ismi u f'isem il-Kumitat, f'isem il-Kummissjoni Banda u f'isem il-bandisti iwgħeduk lealtà assoluta sabiex flimkien inkomplu mmexxu il-banda il quddiem bħal ta' qabilna. Nixtieq qabel nagħlaq insellem lil Mons Carmelo Refalo, ex arċipriet u li jew id-direttur spiritwali tal-banda, u nifraħlu għall-ħatra ta' Monsinjur Katedrali. Fl-aħħar iżda mhux linqas, nagħti merħba lill-Arċipriet il-ġdid ta' din il-parroċċa, il-kanonku Richard Nazzareno Refalo. U nitolbu sabiex naħdmu flimkien għal ġid tar-raħal l-maħbub tagħna. Ma ninsew qatt xi jgħid il-Malti li fejn hemm il-għaqda hemm is-saħħa. Għal din l-Akkademja Mużikali tal-Banda Victory qegħdin inżanżru drum kit ġdid li jinxtara bil-fondi li s-Soċjetà Filarmonika Victory irnaxxilha takkwista mingħand Zia Zaza. F'ismi u f'isem is-Soċjetà minn qalbi nirringrazzja s-Segretarju tas-Soċjetà is-Sur Joseph Bajjada, l-Sur Mastrijiet, l-Kummissjoni Banda għall-organizzazzjoni stupenda ta' din l-attività. Grazzi ħafna lil kulħadd
u lil dak kollha li ħadu sehem f'din l-Akkademja. Is-Soċjetà Filarmonika Victory issa se tagħmel preżentazzjoni lis-Surmast Maestro Joseph Galia. Xara kollu nibdaw bi 30 sena u niħobbuni kollha ta' kulħadd kien iħobbni jew kien iħobbuni. U nibqa' żgur li dan aħna nagħmlu f'post fej nibqa' niftakar żgur. Ningrazzjakom ħafna anke l-arċipriet, l-arċipriet emeritus li kienu li qabadni jew bħala Surmast il-mexxur orkestra ta' tridu u għedhom اللي في الفيست أنا بأشورتها في الكنيسة ينا مزقا أوركسترا اللي نحبا ينا منا أبديت مزقا تياي في الكنيسة أنت الباتريس فرانشيسكاني داشات داكي زبيل ونسبيري نسبيتشانا جاو بكي شعارة الأوركسترا في الكنيسة إسانا ملا أبل الكوميتات ولي كوميسيوني باندا وكل انتم تعرفوا احنا كنا لو الباندا كوازي li 30 seni għallu b'dan għandu u mużika moderna li ġibta minn b'takar minn Rabat. Użawhom jiena fil-programm kien hemm jikkritikani. Dejjem konti ndaħħal il-mużika sinfonika u mużika operistika. Dik ibqgħu żommuha għax ċertu ma nett Martin qed jaqtaw. U jiddispeċina ħafna. Aħna l-banet Martin m'aħniex brass band, aħna banda. U għammek għandkom arkiv l-orek, naf xemmin, all right? Jibqa użawa, dak nishtiq bistin kemm indumaw, jibqa nisma, mużika klassika u mużika operistika. U mużika moderna kollu, għax l-lum titħallat, ok? Dak kollu. Grazzi u nirgrazza lilkom li attendejtu l-lejla, jgħet nara faw fost nar president tal-banda tagħna lill-Adam tal-Rabat, għadu kemm laħaq, għadu frisk. Laqsi familja tijaj, u għetnara l-kafal dr. Tonio Portoghese, għak jennaħbib ħafna fl-imkien, u għadibna ħafna fl-imkien, u l-kom il-koll. Grazzi ta' kollox, prosit. Bixxira esra nistieden u koll l-Monsignor Carmelo Refalo. Mons, l-għennet nir-ringrazzjak ħafna tal-pariri li tajt li n-nifsi, u anka l-bandi. Għalek, qed nippreżentalek xi ħaġa li żgur ħatuh pjaċir bija għax indaħla l-bambina. Nishtiq nirringrazzja lilek sur-President, il-Kumitat, il-Bandisti dal-programm sabiħ li smajna l-lejla l-Surmast Joe Galia li għal-tant snin. Dimna fl-imkien, napprezzaw ħafna dak kollu li għamilt magħna u awgurju sabiħ lill-Marvin. Li jiena ċert li fl-entużjażmu tiegħu fil-kapaċità tiegħu se jkompli jmexxi f'inħalla Maestro Galia. Nishtiq nawgura lill-Arċipriet il-ġdid, Monsignor Richard Farrugia, lill-Kapitlu, l-Kleru ngħidulhom grazzi, grazzi wkoll il-poplu kollu tax-Xara u dar ritratt ippermettuli niddedikah l-Aziz Missieri, bandist għal iktar minn 50 sena minn f'din
f'din il-banda Victory. Grazzi u auguri. Is-soċjetà fil-Armorika Victory issa tixtieq tagħti tifkira lill-banda dekana u ċittadina lilha dam ta' Rabat għalhekk nistieden lill-President il-ġdid Sur Neville Muscat sabiex jiġi għadina t-tifkira. Sur President, il-banda Victory hemm ħbiberija mal-banda tagħna. Din il-ħbiberija bdiet naħseb xi 35 sena ilu meta konna mistednin biex nieħdu sehem fil-festi tal-200 sena parroċċa, jekk mistejjer żball, 1988. Però komplet tikber bis-surmast Joe Galia li kompla xette li żjed il-ħbiberija bejnietna ż-żewġ soċjetajiet u żgur nibqgħu niftakru meta ż-żewġ banet daqqejna flimkien kemm fir-Rabat u anke f'din il-Knisja Bażilka sabiħa tax-xara. Illum dan l-anniversarju nixtieq nimmarkaw aħna tifkira għal din l-okkażjoni għal dan l-anniversarju tant sabiħ li qegħdin tiċċelebraw. Prosit u grazzi lilkom. F'isem il-Komitat u f'isem il-Bandisti nirringrazzjak ta' din l-għotja u napprezzawha ħafna. Grazzi. Sinjuri, wasalna fl-aħħar tal-programm tal-lejla. U ħanalqu fejn il-Banda Victory se semmanna innu lil Marja Bambina kif ukoll l-innu tal-banda. Innu lil Marja Bambina huwa mużika tas-surmas Maestro Nazzareno Refolo fuq kliem tal-kanonku Dun Ġiljan Refolo Rapa. Flimkien mal-Banda Victory se joħdu sehem il-baritonu Ivan Vella u t-tenur Charles Vincenti kif ukoll il-kor Voci Angeliche. Mbagħad finalment nagħlqu blinu tal-banda mużika tas-surmast Maestro Nazzareno Refolo fuq kliem tal-kanonku Dun Ġiljan Refolo Rapa. Il-Banda Victory issa taħt it-tmejjija tas-surmast direttur Marvin Grech u l-kor Voci Angeliche taħt it-tmejjija ta' Grace Vella Refolo.
Fl-eluqta dina l-ġmil ta' Akkademja Mużikali, l-ewennet nixtieq ningrazzja l-President u membri tal-Kumitat tas-Soċjetà Filarmonika Victory li ġobu jinsednuni sabiex inkun nista' nippreżenta dina l-Akkademja Mużikali tal-lejla. Minn qalbi nawgura u nifraħ lis-Sur Mast il-ġdid Marvin Grech kull suċċess f'dina l-ħatra ta' Sur Mast direttur tal-Banda Victory. Fil-waqt li nawgura wkoll lis-Sur Mast rabti Joseph Galia saħħa u għena mal-familja tiegħu. F'isem il-President u l-Kumitat tal-Banda Victory nixtieq ningrazzja lil-Wisq Reverend Walter Preet u l-Kapitlu li aċċettaw illi dina l-Akkademja issir fil-Knisja Bażilika iddedikata lil-Marja Bambina. Grazzi wkoll il-bandisti kollha, solisti u l-koristi illi lejla passjawna bil-kbir b'dina l-ġmiel ta' mużika. Fl-aħħar imma mhux l-inqas l-Ministru Dettorat għall-Wirt Kulturali f'Għawdex u l-Kunsill Lokali tax-Xara tal-Għajnuna Finanzjarja kif ukoll intom mistednin distinti u xarin illi attendejtu għal dina l-Akkademja Mużikali. Sinjuri, il-lejl it-tajjeb minn għandi Joseph Ketkuti.